Il-budget tal-Gvern Malti ġie approvat mill-Kummissjoni Ewropea iżda fl-istess ħin baqgħet ma taqbilx mal-Gvern li jagħti s-sussidju tal-enerġija azzjoni strateġika mill-amministrazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela favur il-familji u n-negozji favur stabilità fil-kontijiet tad-dawl. Riżultat ta' din l-għajnuna Malta baqgħet blorħos kontijiet tad-dawl fiż-żona euro. Il-budget Malti għas-sena d-dieħla li issa għandu il-barka tal-Unjoni Ewropea wkoll jinkludi l-akbar toħ fit-taxxa fl-istorja b'140 miljun euro tnaqqis fir-rata tal-income tax li se tmur fil-bwiet tal-ħaddiema kollha, l-10 żieda fil-pensjonijiet u żieda qawwi oħra ta' 250 euro fiċ-Children's Allowance li minnha se jgawdu 63,000 tifel u tifla. Dan minn barra benefiċċji b'saħħithom oħrajn li jinżammu u ssaħħu bħall-allowance tad-diżabilità u l-bonus ta' twelid jew adozzjoni. Fl-analiżi tagħhom tal-budget ta' pajjiżna, l-espert tal-Kummissjoni Ewropea sostnew li żieda fl-ispiża tal-Gvern Malti ikkonformi ma' rakkomandazzjonijiet tagħha dan hekk kif l-ispiża se tiżdied b'5.6% waqt li l-Kummissjoni kienet irrakkomandat li ma tinqabiss ir-rata ta' 6%. Fejn jidħol l-investiment pubbliku, il-Kummissjoni Ewropea kienet tat il-parir li dan ikun sostnut anke permezz ta' aktar fondi pubbliċi u fil-fatt l-esperti nnotaw kif l-investiment pubbliku iffinanzjat minn fondi nazzjonali se jkun ta' 2.9% tal-ġid nazzjonali. Meta wieħed iħares lejn pajjiżi oħrajn Ewropej, jirriżulta li draft budget replans ta' żewġ pajjiżi mit-22 li bagħtu dawn il-pjani fiskali għadhom ma natawx l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea. Dawn huma l-Olanda fejn ma kienx qbil fuq iż-żieda proposta fl-ispiża pubblika u l-Ungerija fejn qed jintalbu għal aktar dettalji. Fil-każ tal-Awstrija, il-Belġju, il-Bulgarija, il-Ġermanja u l-Litwanja il-pjani tagħhom ma ġewx sottomessi fil-ħin.